Waqt is-sessjoni ta' konsultazzjoni pubblika gvern li jisma' dwar il-qasam tal-ġustizzja, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin ser jitwaqqaf uffiċċju msaħħaħ tal-maġistrati inkwerenti. B'koordinazzjoni sħiħa mal-Ministeru responsabbli mill-Laboratorju Forensiku, il-Gvern huwa kommess biex fil-ġimgħat li ġejjin ivvara din ir-riforma li għandha twassal biex jinbidel kompletament għall-aħjar il-mod ta' kif isiru l-investigazzjonijiet f'pajjiżna. It-tisħiħ tar-rwol ta' dan il-maġistrat li jservi bħala maġistrat ta' indaġni preliminari ser tkun parti minn pjan li jwassal għal użu aħjar ta' riżorsi ta' pajjiżna fil-ġlieda kontra l-kriminalità. Dan kollu blan li ċ-ċittadini kollu garanzija aħjar ta' drittijiet tiegħu. Owen Bonnici saħaq li fid-dawl tal-avvenimenti li seħew fl-aħħar fejn nies stressqu b'serqa dannu tal-Ene Malta u issa l-iskandlu tal-containers fil-Freeport issaħħu l-fema li trid issir ħidma dejjem aktar iffukata kontra min irid jabbuża fis-soċjetà tagħna. Huwa saħaq li l-Gvern għandu interess dirett li jsaħħaħ il-ġrida kontra l-abbuż, il-korruzzjoni u l-kriminalità. Is-Segretarju Parlamentari fakkar fil-ħidma ta' Gvern Laburista fil-qasam tal-ġustizzja, fosthom kif il-Gvern daħħal u qiegħed fil-proċess li daħħal fis-seħħ 3 liġijiet mill-aktar importanti favur politika aktar nadifa. Jiġifieri il-liġi li tneħħi l-preskrizzjoni fuq reati ta' korruzzjoni magħmula mill-politiċi, il-Whistleblowers Act u issa dalwaqt liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Bonnici indirizza l-problema ta' dewmien fil-qrati fejn saħaq li l-Gvern għandu dmir li jbiddel din is-sitwazzjoni u għafakkar li l-Kummissjoni Bonello ta' 450 proposta li jistgħu jżidu l-effiċjenza tal-qrati mingħajr ma jiżdiedu l-ispejjeż. Fosthom tal-eżempju tas-sistema ta' medjazzjoni li ma' proposta oriġinat minn rapport maħruġ mill-istudenti tal-liġi u li ntlaqat mod tajjeb ħafna mill-Kummissjoni Bonello. Dwar il-qorti tal-familja, Owen Bonnici ħabbar li ser jitfasslu linji gwida dwar il-manteniment li jagħtu indikazzjoni ċara ta' x'għandu jingħata bħala manteniment sabiex jonqsu l-abbużi f'dan ir-rigward. Dwar dan il-qasam huwa saħaq li flimkien mal-Ministru Evarist Bartolo saret ħidma sabiex l-arkivji tal-qorti ma jibqgħux fil-bini tal-qorti u bekk jikber l-ispazju allokat tal-qorti tal-familja li bħalissa fl-opinjoni tal-Onorevoli Bonnici mhuwiex kbir biżżejjed biex ilaħħaq mal-ammont ta' każijiet li jinfetħu ta' kuljum. Huwa saħaq ukoll li wasal iż-żmien li l-awli kollha ta' pajjiżna b'mod speċjali dawk ċivili jintużaw il-ħin kollu u matul il-ġimgħa kollha. Dwar iż-żieda fil-membri tal-ġudikatura, is-Segretarju Parlamentari saħaq li hemm diversi hawnli li jeħtieġu żieda immedjata fosthom fl-awla tal-appell u tkellem ukoll dwar il-ħolqien ta' imħallef għal Għawdex. Preżenti għas-sessjoni kien hemm ukoll l-Onorevoli Justin Karwana li fakret kif għalkemm il-qorti ta' Għawdex hija meqjusa bħala qorti superjuri, preżentament ma tistax tagħmel xogħol ta' qorti superjuri u għalhekk il-każijiet ta' dan it-tip ikollhom jinstemaw f'Malta għad-detriment tal-Awċin. Dwar l-għażla ta' bini alternattiv għal qorti ta' Għawdex l-Onorevoli Karwana saħqet li l-Gvern m'għandux jintrabat mal-post li kien propost minn Gvern preċedenti, iżda għandhom jiġu konsidrati siti oħra aktar ideali.